Ġuvni ta' 22 sena nżamm arrestat wara li wieġeb mhux ħati għal akkużi li seraq deheb minn fuq anzjana ta' 69 sena. Il-ġuvni mill-Belt Valletta kien akkużat li seraq ġisirana, pendent, sarib u ċurkett ta' deheb minn fuq l-anzjana f'April li għadda fil-Kalkara. Fil-qorti l-Ispettur Carlos Cordina qal li dawn l-oġġetti kellhom valur sentimentali għall-anzjana għaliex kienu rigal lir-raġel tagħha ta' xahar qabel kien miet. Għalkemm l-akkużat kien ċaħat li wettaq din is-serqa, xhieda li kienu fuq il-post mhux biss kienu identifikaw lilu imma wkoll il-karozza tiegħu. L-ispettur qal ukoll li l-akkużat kellu problema bil-lob tant li f'perjodu ta' ftit ġimgħat kien għamel dejn ta' 25,000 euro. L-avukat tal-akkużat qal li l-klijent tiegħu kellu problema ta' droga u appella lill-qorti biex tissuġġerixxi programm ta' riabilitazzjoni għal dan iż-żagħżugħ li kiber mingħajr missier. Mara mill-Kamerun, ċittadinanza Olandiża kienet ikkundannata sena ħabs u multata 6,150 euro wara li ammettiet li provat ħalli Malta b'24,000 euro fil-handbag. Oriġinarjament Grace Ngome ta' 39 sena kienet qalet li ma tafx li dawn il-flus kienu ġew minn attività illegali. Iżda wara ammettiet l-akkużi ta' ħasil ta' flus u li provat toħroġ mill-pajjiż b'aktar mis-somma ta' 10,000 euro li tippermetti l-liġi.